Tliet kunsilli lokali benefikaw minn skema tal-Gvern għal manutenzjoni u sosten ta' proġetti infrastrutturali maġġuri li twettqu mill-Gvern ċentrali. Il-kunsilli huma dawk tal-Ħamrun, tal-Mellieħa u ta' Insielem. B'kollox għal din l-iskema nħarġu mal-123,000 euro. Permezz ta' dawn il-fondi il-Kunsill Lokali tal-Ħamrun se jżid l-aċċessibilità f'pont fil-Ħamrun, il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa se jirrestawra binja fil-Park tal-Familja, filwaqt li l-Kunsill Lokali ta' Insielem se jirranġa latrina pubblika. Dwar dan tkellimna mad-direttura l-istrateġija u l-implementazzjoni tal-politika fil-Gvern lokali Marisa Pisani. Tgħaddi d-darba kienet ristretta mid-2011 li law. Vodri any project li jkun għamel il-Gvern ċentrali from 2011 li law, il-Kunsill ikun jista' japplika għal manutenzjoni u sosten tiegħu. Segretarju parlamentari Elis Inzerafa Ċivelli ħabbret li għal din is-sena ġew allokati 300,000 euro oħra għal ħruġ mill-ġdid ta' din l-iskema. Is-Segretarju parlamentari Ċivelli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-ħruġ ta' dawn il-fondi biex mingħajr pisijiet żejda il-kunsilli lokali jkomplu jmantnu l-proġetti li saru fil-lokalitajiet tagħhom. Permezz ta' skemi bħal dawn il-Gvern ċentrali jkompli jgħinu jagħti s-saħħa lill-kunsilli lokali tagħna. Il-kunsilli lokali jagħmlu ħafna għar-residenti u għall-ġid tal-familji Maltin u Għawċin.